Kulħadd jista' jkun vittma ta' abbuż u għalhekk is-soċjetà tagħna trid taħdem iktar u biżjed edukazzjoni biex min ikun abbużat ma jaċċetta qatt li jiġi abbużat. Aħna lkoll għandna id-dmir li nagħtu l-għajnuna. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta flimkien mal-mara tiegħu Anne-Marie Grech ippreżenta rigal għal dan iż-żmien tal-festi lir-residenti ta' Dar Merħba Bik. U importanti ħafna li jeżistu postijiet bħal dawn, li jeżistu dawn it-tip ta' servizzi u anke servizzi oħrajn anċellari għaliex il-persuna li tkun għaddejja mill-abbuż tkun imġarfa, tkun fraġli u jkollha bżonn ħafna support minn diversi professjonisti u persuni oħrajn f'kull qasam ħalli tkun tista' tagħmel dak il-pass. Fit-tmiem din iż-żjara Net News ħaw ukoll il-kummenti ta' Anne-Marie Grech wara din l-esperjenza f'Dar Merħba Bik. Min dejjem xtaqt inkun naf Dar Merħba Bik, għaliex Merħba Bik. U fil-fatt realizzajt kemm in-nies li jaħdmu ġew, in-nies li joqogħdu ġew huma milquha, huma għandhom l-għajnuna kollha li hemm bżonn. Dik il-ħaġa li tista' tiġi minn barra b'ta' fuq hekk senduqek u ħassib min jilqak, dik hija xi ħaġa importanti għal kull mara illi taf tkun fl-abbuż, bil-vjolenza domestika jew f'kull sara mi jista' jkollha. Ħassejt il-bżonn li għandi nkun hawn, ħankompli nifhem eżatt dar bħal din xi kollha bżonn. Jiena minn hawn nista' nappella lil kulħadd, speċjalment in-nisa u t-tfal illi qed iħossuhom sikuri li huma komdi d-dar. Għataw ħafna nisa li mhumiex u allura f'din id-dar fejn qegħdin komdi u qegħdin milquha u qegħdin għas-sigurtà ta' dawn in-nies li bil-vokazzjoni qegħdin jilqawhom. Fejn nistgħu ngħinu? Il-kap tas servizzi ta' din id-dar lejn Pavija spjegat ix-xogħol li jsir f'Dar Merħba Bik li apparti għajnuna speċifika lil dawk fi bżonn jorganizzaw ukoll attivitajiet għat tfal li jgħixu fl-istess dar. Dar Merħba Bik ilha miftuħa għal 40 sena fejn f'Dar Merħba Bik f'din il-faċilità fejn qegħdin illum nilqgħu 14 il-familja vittmi ta' vjolenza domestika, jiġifieri l-ommijiet jew vittmi nisa flimkien mal-ulied tagħhom f'ħafna mill-każijiet. Kull familja jkollha l-flet lit tagħha fejn dan ifisser li għandhom il-kamra tas-sodda, il-kamra tal-banju u l-kitchenet, apparti il-common areas, mamra b'ħafna sigurtà, CCTV cameras, ħafna bibien elettroniċi biex ovvjament in-nisa u r-residenti li jkunu magħna jħossuhom safe, dik il-faċilità ta' Dar Merħba Bik u da s-servizz għaddej 24/7. Tkellimna ma' Swor Margaret Gonzi, direttriċi tal-Good Shepherd's Sister Dar Merħba Bik Foundation. Ma jaqtawx qalbhom. Inti għandek id-dinjità tiegħek, ħadd m'għandu jafġek taħt saqajk, sib l-għajnuna hawnhekk hawn l-għajnuna u nappella biex iċċempel kull meta jekk inti għandek bżonn. Taqtax qalbek. Matul din iż-żjara kienu preżenti wkoll il-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-Ugwaljanza Claudette Buttigieg, il-koordinatriċi tfassil politika tal-MMPN Mary Claire Zamit, l-assistenta koordinatriċi tfassil politika tal-MMPN Veronika Perici Calaxxone, kif ukoll il-President tal-MMPN Graziella Tartprevi li tatna l-kummenti tagħha. Fil-waqt li dan huwa perjodu ta' imħabba, dan huwa perjodu ta' ferħ ta' familja, però aħna bħala MMPN narfu li din mhijiex ir-realtà ta' kulħadd, b'mod partikolari ta' nisa li jkunu għaddejjin minn jew inkella għaddew minn vjolenza domestika. Kien Kutajjar, Net News.